Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat nieda l-sena oħra fond favur laqdiet volontarji li wettqu ħidmithom barra minn xtutna. Il-Fond ta' Soċjetà Ċivili qed jinsisti somma rekord ta' 200,000 euro b'kull applikant jista' jibbenefika sa massimu ta' 6,000 euro f'kumpens għall-ispejjeż li jkunu saru f'impenji internazzjonali. Dan il-fond nieda fil-binja tal-qda volontarja din l-Art Ħelwa li fi-snin imgħoddija kienet fost dawk li wettqu ħidma barra minn xtutna u li gawdew mill-appoġġ finanzjarju. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Mauro Paċ para Skandolo tana aktar dettalji dwar il-mod li bih jkun qed jaħdem dan il-fond. Dal-fond li qed jerġa' jħoġ għal darb'oħra tajjeb ħajkun qed jiftaħ fis-16 ta' Lulju u dan ħajkun hemm applikazzjonijiet għal dawk illi jagħmlu interventi bħala marru barra minn Malta, affiljazzjonijiet f'din l-aħħar sena tajjeb minn Ġunju tas-sena l-oħra. Ġifieri l-applikazzjonijiet ħajkunu miftuħin sa nofs Awwissu b'tali mod illi dak li jkun jista' anke jiċċekkja anke mal-uffiċċju tagħna ħajkun ukoll fuq is-sit elettroniku tagħna il-vofunding.org.mt fejn hemm l-applikazzjoni partikolari u jkun jista' japplika għaliha. Fil-fatt dan il-fond li permezz tiegħu tqasmu mal-1,500,000 euro fl-aħħar 10 snin jaħdem billi l-laqda interessata tisottometti dokumenti meħtieġa tax-xogħol li tkun diġà wettqet biex bekk tiġi eliġibbli. Il-Ministru responsabbli mill-qasam tal-volontarjat Ġulja Farrugia innotat kif dan il-fond hu eżempju ieħor tal-impenn li għandu l-Gvern b'risq il-ħidma tal-għaqdiet. Il-fiduċja tal-Gvern Malti fl-għaqdiet volontari hija massima u dan irridu narawh li jkompli jikber matul is-snin. Xi data dan huwa l-fond li inawgurajna llum illi żidna l-fondi tiegħu fuq is-sena ta' qabel, imma wkoll irridu naraw li l-għaqdiet volontarji tagħna iħallu legat mhux biss fuq bażi lokali ma wkoll il-preżenza tagħhom fuq livell internazzjonali.